daqshek viċin ta' Angel jiena nista' nara d-daħqa fuq wiċċu. Marija riesqa lawn. Ġejja tħaffef lejdi l-olja kif marret tħaffef ġewwejn Kerem. Ejja u nilqgħuha b'vuċi waħda. Infaħru lil-Marija Addisa Marija Malla, kapalmena bil-dimbi, il-sofisja tal-lutana, amen. Kif kim il-bidu il-sawdejjem, jibqadejjem, kadejjem, amen. Sinjura qed iġġan ngħid dan il-kliem wara Angel. Hawn nies morda bil-kanċer. Hawn min hu kubteħ juġawh. Hawn min hu b'daru juġaw. Hawn min għandu problema f'għajnejh u f'widnejh.
jew min għandu problema f'xaru. Aw min għaddej minn depression kbira. Aw ukoll min għandu nkwiet fil-familja. Itolbu. Itolbu. Jien se ngħaddi minn fuqkom. U se nagħti x-xita ta' grazzi fuqkom. Sinjura għalt li biex ngħid biex jakkaw xi saċerdot wara jagħtina l-barka tiegħu. Inħallu f'idejh. Qed jgħidli li qed tikkmandah is-Sinjura ta' Dilolja ta' Borċ il-Nadur. Is-Sinjura tal-familji. Is-Sinjura tas-Saċerdoti. Is-Sinjura tas-Santissimu Sakrament. Eżisu lidi, u lidi ta' qalbi, dan biex tadduh lin-nies. U lidi ta' qalbi, nitlobkom minn qiegħ qalbi, tabbandunawx lil-Ġesu. Ers u leħ, intom saċerdoti, patrijiet u konventwali, emminkom li lill-Ibni Ġesu telquh għall-kollox, u s-servizz tiegħu jagħmlu ta' bil-fors. Iva u lidi ta' qalbi, għandi qalbi muġuha ħafna likom. Ibni Ġesu għalhekk qed jibatni hawn fuq dawn il-gżejjer biex jiena nerġa' nressaqkom leħ mill-ġdid. U lidi ta' qalbi, tħallux li Satana jfixkilkom u jilab bikom. Satana jqarraq bikom tassew. Hemm minnkom li għalih sar xejn mhu xejn. Hemm oħrajn jippruvaw jidhru huma biss. U hemm oħrajn jagħmlu imma mhux kapaċi. U lidi, nitlobkom biex titolbu għas-saċerdoti
patrijiet u konventuali. Itolbu għalihom ħalli jissaħħu fil-missjoni tagħhom. Iva u Lili, nerġa' ngħidilkom. Itolbu għalihom ħalli huma jarfu l-missjoni tagħhom. Grazzi tal-li smajtu se. Sister titlaw fuq fejn. Mil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 19. Ġesù daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew, dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara minn kien Ġesù, imma ma setax minħabba l-folla. Billi kien raġel qasir. Għalhekk ma riġri quddiem u xabbat ma siġra tat-tin selvaġġ. Għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesù kif wasal hemm ħares il-fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ noqgħod għandek. Dan niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta raw il-kol daw igemgmu bejniethom u jgħidu li għandu wieħed midneb dan jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal il-mulej: Ara mulej, nofs ġiedi sena tieħli l-foqra u jekk jinqarraq b'xi ħadd inrodlu għal erba' darbiet iżjed. Qallu Ġesù: Din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni, għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram, għax bin il-bniedem ġie jifittex u jsalva l-mitlub. Il-kelma tal-mulej. Zakkew kien fortunat, eh? Jellaki. Kien kondi kien kondi problem biex t-xabbat maħas, iġra. Għalles kondi t-nawna għanna ħalor, kien ta' jibri zaħi. Imma Zakkew tala. Maħax jistri li ju kellu kariga fi s-sukkita, għara kollox kien ħalli l-brigant, għax it-taxxej kien idaħħal. Nofsa ġabutu l-ewel, Umbagħad li jibqa' u jibqa' jgħaddi għar-Rumani. Għalhekk in-nies ma kinux tħobbu Zakkew. Għalhekk jgħu. Kien xewka lihom. Imma xorta waħda, il-pożizzjoni li kellu, il-kariga li kellu, ma xiet gas. Kien qasir bħali. Ġiela fuq qoddiem, ritjara min istjara min kien ta' Ġesù ta' Nazzaret. Sama ħafna fuq, għajem il-nis mil-mewt, ta' mal-nis, kursi ta'. Ġera fuq għoddim, ta' la' ma' si ġram id-dendel, naħseb in Ġesù kif remmek, daħak nejna biħra. Dakki daħak ġaħoxna għasira bħali, izem jem zekka. Illu bħedin ġiħandek. Ġesù ma' maġi fittex indistajbin, Jesur mar għant il-marit. Il-tabib, għadmir mur, għadmir u b-saħtu, għajtu li. U l-istess għamel, Jesur. Jesur ma marx id-dur fil-tempi, fil-ruħula u fil-toru u fil-pjatetz. Għandok il-nis juma imbedi minnu. Ġera l Mux tal-li ġidu grazzja, Ġesù daħal għandu. Tal-li ġin sara in-nies roddhom għall-erba darbiet. Għamel bħal Robin Hood. Għamel bħal jgħassam il-kollox. Mux hekk?
ġdifferenza, imma għaliex, għax laqa il-grazzja ta' Ġesù. Ġesù sejjaħlu u risponda. Mux għallu ħanara, ħabu nagħti l-mara jew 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 il-missieri, le, għata fellaħa mal-ħaj. Weġġa, għal-missinjur, tiġi fejr, kważi naħseb jilek, hekk għamel, u bitu xieħ ta' ara sew. X'taħsbu komajt? Eh? Kien ikun lina 50 euro sewwa jiena, fuqi. U minn 50 euro jagħti 1 euro minna. Ħassejt jew le? Kien ikun għati 40 euro. Il-ħossa jew le minn 50? Ma dak jew hekk għamel, dak israqt. ħarroddu ħaver ma darbi iktar. U mhux ma' kundizzjonijiet. M'hemmhekk qabel xejn. Aħna kemm darba nagħmlulu kundizzjoni. Ara kif tiġi dik il-Grazzja nimxa kuptejja mar-Redentur. Kif tiġi dik il-Grazzja nimxa kuptejja t-tali post. Mela għafa Ġesù biex qed irid impattilu. Xek? X'titgħallmu minn dissint illum? Meta jiena Grazzja, noħduha. U naċċettawha mill-ewwel. B'ebda kundizzjoni. M'hemmx ta' fejn nixxibtu mas-siġar bħal ma' żgħar jew. Naċċettaw il-Grazzja jtina la kuljum. Paċi maħkom, jgħu xie seħi xaħdu jgħu jgħati l-barka, jgħu jgħu. Il-mulej maħkom? Iberikom għalla li jista kollox? U l-ispiritu. Amen. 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 Amen.